Il-Ministeru għall-Edukazzjoni ħabbar li pjana u qassam ir-rotot kollha wara li nagħlqu n-negozjati u ntlaħaq ftehim ma' 8 operaturi tat trasport għall-istudenti tal-iskejjel tal-Istat. Fi stqarrija intqal li din is-sena żdiedu r-rotot u tfal u l-istudenti li se jagħmlu użu minn dan is-servizz. Fil-fatt, dis-sena se jinġarru aktar minn 1500 student aktar minn 12,500 li nġarru s-sena li għaddiet. Dan ifisser ukoll żieda ta' vetturi meħtieġa biex tinġar iż-żieda ta' studenti li jattendu l-iskejjel tal-Istat. Sa 18 ta' Settembru, 14,000 ġenitur ġew notifikati bid-dettalji, inkluż minn fejn se jinġabru wliedhom u l-kundizzjonijiet li bihom huma marbutin l-operaturi tat-trasport. Dwar it-trasport għall-iskejjel tal-Knisja u indipendenti, il-loġistika qatt ma kienet fir-responsabilità tal-Ministeru għall-Edukazzjoni u hekk inżammet. Madankollu, il-Ministeru xorta waħda qed jara kif jistgħu jinqdew kemm jista' jkun ġenituri li minħabba li d-domanda għat-trasport b'xejn tidher li żdiedet sew mis-sena li għaddiet għal raġunijiet differenti għadhom ma nqdewx. Il-Ministeru qed jagħmel dak kollu possibbli biex waqt li jintużaw il-massimu ta' vetturi liċenzjati u awtorizzati minn Transport Malta biex iġorru tfal tal-iskejjel ikun assigurat li jinġarru l-akbar numru ta' tfal possibbli. Intant, il-Ministeru żied jgħid li mindu ntlaħaq ftehim ma' 18 operatur tat trasport għall-iskejjel tal-Knisja u indipendenti, sa 19 ta' Settembru żdiedu għal 57 operaturi tat trasport reġistrati u approvati fl-iskema tat trasport b'xejn għall-istudenti tal-iskejjel tal-Knisja u indipendenti.